ftit ġematilu ġim maqbul dan il-ftejjim bejn il-Malt Union of Teachers u l-Gvern wara l-strike li seħħ ftit tal-ġimgħat ilu. Punt ieħor ta' min wieħed jinnota huwa li hemm imsemmi li l-istaff tal-iskejjel se jkunu ta' priorità fil-programm ta' implementazzjoni tal-vaċċin hekk kif bħalissa t-tilqim qed tingħata lil ħaddiema fil-qasam tas-saħħa u lill-anzjani. Dan huwa xejn ħlief repetizzjoni ta' xi ħaġa li ġa kienet miftema diġà. Aħna nafu, infatti wara dan il-klip ħa taraw silta mill-Parlament minn diskors li jgħid Dr. Fern fejn fis-7 ta' Deċembru l-2020 saħaq illi l-edukaturi ħajnataw il-vaċċin fit-tielet fażi. Allura, il-Malt Union of Teachers m'għamlet xejn ħlief repetit dak li huwa diġà ovvju. Fi frar il-pjanu li noffru l-vaċċin lill-frontliners l-oħra kollha u lill-anzjani ta' 80 sena u fuqhom. Wara dawn, il-grupp li jmiss ikun dawk il-persuni kollha li jbagħtu b'mard kroniku, anzjani ta' fuq is-70 sena u l-istaff tal-iskejjel u tal-child care centers.